Ħolma li fl-aħħar saret realtà għal Tonio u Kristin Borċ, żewġ persuni b'diżabilità residenti fid-dar tal-Providenza li qataw xewqithom għall-avventura tal-paragliding. Net News marbu ġibba fejn segwejna din l-avventura u hemmhekk tkellimna ma' Tonio u Kristin ftit mument qabel din l-avventura ġdida lihom. Hija sfida ġdida u biex tajtara li stajt nagħmilha mhux ma stajtx nagħmilha. Fl-aħħar dik kienet xi ħaġa fil-bucket list tiegħi u fl-aħħar ħalamilha għadli realtà. Ġifieri qed ta' ħafna. Fuq il-post kien hemm ukoll id-direttur tad-Dar tal-Providenza, Father Martin Mikallef, li ma' Net News qal li ra din il-ħolma ssir realtà għalihom. Aħna ovvjament issapportjajnihom fid-deċiżjoni tagħhom u rajna li l-ħolma li dejjem kellhom li jagħmlu din l-esperjenza isseħħ. Fuq wiċċ Kristin u Tonio evidenti l-eċitament fuq il-ħarsa ta' wiċċhom. Ma' Net News Kristina dit messaġġ ta' inkoraġġiment lil persuni oħra b'diżabilità biex ma jaqtawx qalbhom. U nixtieq nħalli messaġġ in-nies b'diżabilità bħali li jekk iridu jippruvaw jagħmlu dawn it-tip ta' sport ma jaqtawx qalbhom għal ftit għajnuna jagħmluha. Is-sena l-oħra din l-esperjenza kellha ssir f'Settembru, iżda kellha titħassar minħabba l-maltemp.